Dawn huma l-aħbarijiet ta' tmienja fuq Television Malta. F'Malta mal 25,000 persuna b'mar trari waħda minnhom l-ALS li dwarha se ssir riċerka fuq pazjenti Maltin. Lejla tajba u merħba l-aħbarijiet fuq Television Malta. Il-ġimgħa d-dieħla se jitwaqqaf Reġistru Nazzjonali għal Mar Trari hekk kif Malta hawn mal 25,000 persuna b'xi marda rari. Waħda minnhom hija l-ALS li dwarha qed issir riċerka anke fuq pazjenti Maltin. Iżda tgħidilna aktar dwar dan Maria Muscat fl-ewwel servizzi l-lejla. F'Malta hawn 25,000 ruħ stmat li għandhom mart jew kundizzjoni rari. F'simpożjum dwar il-mart rari organizzat mill-Università ta' Malta, is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern ħabbar li nhar it-Tnejn se jiġi varat Reġistru Nazzjonali għal persuni li għandhom kundizzjonijiet mediċi rari. Fis-simpożju tkellmu professjonisti u riċerkaturi mediċi, fosthom Dr Ruben Cauchi mill-Università ta' Malta, li ħabbar li għall-ewwel darba f'Malta bl-appoġġ tal-ALS Malta se ssir riċerka fuq pazjenti Maltin li jsofru minn din il-kundizzjoni. Dr Cauchi spjega li se jittieħdu kampjuni tad-demm ta' pazjenti Maltin bilan li riċerka fuq l-ALS li sa issa m'hawnx kura għaliha tkun ibbażata fuq il-ġenetika Maltija wkoll. Ir-riċerka se tkun possibbli wara li nġabru fondi minn ALS Malta. Niġbu kampjuni tal-dak kollha pazjenti li huma morda minn ALS jew MND, jiġu l-kampjuni mbagħad jiġu analizzati, jiġu identifikati genes li se jkun hemm fihom u ovvjament mbagħad dejjem jsir riċerka biex eventwalment instab xi tip ta' kura jew soluzzjoni għal marda. Essenzjali fir-riċerka fuq mart rari huwa dak li jissejjaħ il-Malta Biobank, bank li fih jiġbor kampjuni tad-demm il-popolazzjoni Maltija. Dr. Francis Aġus qal li fit-8 snin bejn l-2005 u l-2013 kien hemm 730 pazjent Malti li ntbata l-kura barra l-pajjiż minħabba mart rari. Fl-istess perjodu nstab li kien hemm 1385 pazjent li kellhom kanċir rari. Fi preżentazzjoni oħra minn Josien Vella intqal li sal-lum mhux magħrufa l-kawża ta' 30% tal-imwiet għall-arrieda. Hija qalet li għaddej studju fuq mewt għall-arrieda f'Malta bilan illi nibdew nifmu aħjar dak li qed jiġri f'pajjiżna. Mart il-Prim Ministru Sinjura Michelle Muscat spjegat kif permess tal-Fondazzjoni Marigold qed tlaqqaf flimkien persuni li jsofru minn mart rari. Is-Sinjura Muscat qalet li rrealizzat fuq tbatija tal-mart rari wara li għaddiet mill-esperjenza ta' omma li kellha marda rari li kawża tagħha tilfet ħajjita. Qed nippruvaw inġibu dawn in-nies flimkien biex jagħtu s-support il-xurxin. Anke naraw li jekk hemm xi ħadd għaddej mill-istess jew xi ħaġa li bħala kura, bħala jekk inti għandek eżempju sistema fejn tpoġġi l-persuna komda għax inti għaddejt minnha u allura tista' tpoġġi lil xi ħadd tagħtih eżempju pariri. Xogħol ieħor ta' riċerka li qed isir huwa dwar id-DNA Maltija bilan li jiskopru dak li qed jikkawża il-mart rari f'Malta.